Bejn is-sibt u l-ħadd se jkunu tħassru 5 titjiriet tal-Air Malta. F'avviż ippubblikat fuq is-sit elettroniku, l-Air Malta qalet li minħabba restrizzjonijiet ta' operazzjoni kien se jkollha tħassar xi titjiriet. Dan hekk kif kull ajruplan ġdid mikri ġib xi problema teknika li ma problemi għadhom ma qataw xejn minn meta waslu Malta. Dan il-fatt ammettih il-kap eżekuttiv tal-Air Malta Paul Sajs f'korrispondenza interna mal-ħaddiema illi turi kif it-tiswijiet fuq ajruplan li għadu kif inkera flimkien ma' servizzi anċillari ta' miegħu ma tlestewx fil-ħin skedat. B'hekk l-Air Malta tħallit lampa stampa mingħajr ajruplan u kienet kostretta tikkanċella dawn it-titjiriet għad-detriment tal-passiġġiera. Għas-sibt tħassret it-titjira KM117 minn Gatwick, Londra għal Malta, għalkemm ma kienx hemm tibdil fit-titjiriet skedati minn Malta lejn Gatwick. Dan ifisser problema għal Maltin jew it-turisti li minn Gatwick kienu se jaqbdu ajruplan tal-Air Malta biex jiġu pajjiżna. Ġew ikkanċellati wkoll titjiriet skedati għat-3 ta' Ġunju. L-Air Malta qalet li kellha tħassar kemm it-titjira KM612 minn Malta għal Ruma kif ukoll it-titjira KM613 minn Ruma għal Malta. Tħassret ukoll it-titjira KM662 minn Malta għal Palermo u t-titjira KM663 minn Palermo għal Malta illi kienu skedati għal ħadd. F'kummenti ma' Net News il-Viċi Kap għall-Affarijiet tal-Partit u kellim tal-Oppożizzjoni għat-Turiżmu Robert Arrigo għal li għadu mhux magħruf kemm qed jiswew dawn l-ajruplani mikrija lill-Air Malta minħabba l-konfidenzjalità tal-kuntratti. L-Oppożizzjoni uriet kawtela kbira dwar il-qagħda u l-kritika saret b'ċertu responsabilità. Fid-dawl tal-fatt li din is-sitwazzjoni qiegħda tippersisti kull ġimgħa, Arrigo qal l-linja tal-ajru mhix issib soluzzjonijiet fit-tul għall-problema u dan qed jikkawża tħarbit fl-iskedi għat-turisti li jiġu u għall-Maltin li jsifru kull ġimgħa. Il-Viċi Kap saħaq kif l-Oppożizzjoni hija favur it-tkabbir tal-flotta imma mingħajr dawn il-problemi. L-appell tagħna huwa li jsolvaw ruhom l-affarijiet anke fil-ħaddiema, problemi wkoll mal-ħaddiema, sezzjoni ta' ħaddiema marru l-qorti, sezzjoni ta' ħaddiema qegħdin miċħuda mill-early retirement schemes u naħseb li it's about time li l-Air Malta ħatiġi kif suppost. Aħna maħniex kontra li l-Air Malta ħatkabbar il-flotta, imma ma tistax tkabbar u jkollha djaw il-problemi kollha. L-Oppożizzjoni tippretendi li jekk l-Air Malta qiegħda tħallas flus kbar għal dawn l-ajruplani mikrija, dawn għandhom ikunu attrezzati, iċċekkjati regolarment u li jingħata rimedju immedjat għal kwalunkwe ħsarat li l-ajruplani jġarbu. Arrigo temm appell lill-Air Malta sabiex torganizza lilha nnifisha aħjar u tkun imħejjija sew għas-sajf li ġej mingħajr skossi minn ġimgħa għal ġimgħa. Filwaqt li l-Air Malta skużat ruħha mal-pubbliku fl-avviż ippubblikat qalet li se tkun qed toffri arranġamenti alternattivi għal passiġġieri milquta.